L-ewwel ta' Ottubru, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, Verġni u Duttur tal-Knisja, għexet bejn l-1873 u l-1897. Marie Françoise Thérèse Martin twildet fit-2 ta' Jannar fi Franza. Kienet l-iżgħar fost 9 aħwa, 4 minnhom mietu żgħar. Il-5 l-oħra li kienu bniet waħda wara l-oħra daħlu sorijiet, 3 minnhom fosthom Teresa mal-Karmelitani. Missiera kellu daqsxejn ta' negozju tal-ġojjelli u omma kienet taħdem il-bizzilla. Meta kellha 4 snin u nofs tilfet l-omma u t-telfa tagħha ħassitha ħafna u baqgħet tħossha sew għal żmien għal 8 snin avolja waħda mit-tzijiet tagħha u żewġ ħuta l-kbar kienu jieħdu ħsiebha ħafna. Wara l-mewt ta' omma missiera ħa il-familja fl-iżjed. Ta' 13-il sena Teresa bdiet tħoss ħerqa kbira li tmur għall-missjoni. Hija żiedet fit-talb fil-ħin tat-talb u bdiet titħajjar tidħol mas-sorijiet Karmelitani fl-iżjed fejn ħuta l-kbar Marija u Pawlina kienu ġa daħlu. Permess speċjali Teresa daħlet mal-Karmelitani fid-9 ta' April tas-sena 1888 u ipprofessat fit-8 ta' Settembru tas-sena 1890 ta' 17-il sena. Fit-8 snin li ġew wara, jiġifieri sakemm mietet, hija għexet ħajja ta' talb u tagħmel id-doveri tagħha bl-akbar fediltà u mħabba. Qatt ma gemgmet, qatt ma lmentat, qatt ma kritikat, qatt ma użat kliem qiebes. Kienet taf iżżomm is-skiet, kienet kapaċi ssofri, kienet taf iżżomm kalma. Iżda din l-attitudni tagħha kienet tfawrilha qalba bil-paċi u bil-ferħ. Hija saret il-majestra tan-novizzi fl-aħħar 4 snin ta' ħajjitha. Hija mietet fit-30 ta' Settembru tas-sena 1897 bil-marda tat-tuberkulożi meta kellha 24 sena u 9 xhur. L-awtobiografija tagħha Storja ta' ruħ li hija kitbet b'ubbidjenza tal-konfessur irrevelat lid-dinja iż-sbuħija meraviljuża tal-ħajja interjuri li fil-każ tagħha lanqas is-sorijiet sħaba ma kienu ndunaw biha. Dan il-ktieb huwa magħruf mad-dinja kollha u mfittex minn kull kategorija ta' nies. Tajjeb li kull nisrani jaqrah għaż żgur li jsibu ta' ispirazzjoni kbira u ta' għajnuna fil-vjaġġ spiritwali tiegħu kif sabuh miljuni ta' nies. Teresina ġiet ikkanonizzata mill-Papa Piju 11 fi 17 ta' Mejju tas-sena 1925. Flimkien ma' San Franġisk Saverju hija il-patruna tal-missjonijiet. Hija wkoll duttur tal-Knisja. Dan li ġej huwa kliem Santa Teresa mill-awtobiografija tagħha bl-isem ta' The Story of a Soul. Ftaħt l-ittri ta' San Pawl u bqajt naqra u ma qtajtx qalbi u sibt faraġ f'dan il-kliem. Intom tħeġġu għal doni akbar, jiena nurikom triq li tgħaddihom il-koll. L-Apostlu jfisser kif id-doni akbar mhuma xejn mingħajr l-imħabba u kif l-imħabba hija l-aħjar triq li twassal żgur għand Alla u fl-aħħar sibt il-mistrieħ. Fimt li l-Knisja għandha qalb u li din il-qalb hija mixewla bl-imħabba. Fimt li l-imħabba biss tħaddem il-membri tal-Knisja u li jekk xi darba kellha tintefa' l-Apostli ma kinux ixandru aktar l-Evanġelju, il-martri ma kinux aktar ixerdu demmhom. Rajt u għaraft li l-imħabba tiġbor fiha is-sejħat kollha u l-imħabba hija kollox u li tħaddan iż-żminijiet kollha u l-imkejjen kollha f'kelma waħda li l-imħabba ma tintemm qatt. Imbagħad fit-telfa tal-ferħ kbir tiegħi qajjadt, O Ġesu, imħabba tiegħi. Sibt fl-aħħar is-sejħa tiegħi. Is-sejħa tiegħi hija l-imħabba. Iva, sibt posti fih dan il-Knisja u dan il-post tajtuli intu Alla tiegħi.
fil-qalb tal-Knisja tiegħi jien għandi nkun l-imħabba u hekk għad inkun kollox u f'dan għad isseħħ il-ħolma tiegħi. Il-ħajja ta' Santa Tereżina ma turi xejn straordinarju, la mirakli u lanqas penitenzi kbar. Dak li għaddit minnu ngħaddu minnu aħna wkoll fil-ħajja ta' kuljum. Hemm karatteristika waħda fejn l-emil tagħna u l-emil ta' Suor Tereżina mhux dejjem se jaqbel. Kienet kapaċi twettaq anki l-emil l-aktar ordinarju b'manjiera straordinarja. Tgħiduli kif? Kien jirnexxiela tagħmel dan minħabba li kienet tpoġġi ħafna mħabba f'kull ħaġa, tagħmilha bil-ferħ u mhux bit-tqanżieħ u b'rabta sħiħa mar-rieda ta' Alla. Mentri aħna ġieli anki l-emil ordinarju narawh tqil u naqbdu ngergru fil-waqt li nagħmlu kollox b'nofs qalb. Kull nisrani jinsaq fejn jinsaq u hu x'inhu l-istat tal-ħajja tiegħu jista' b'mod liberu jagħżel li jkun imħabba fil-qalba tal-Knisja. Billi bħal Tereżina jagħmel kull ħaġa li għandu jagħmel bil-qalb kollha, jiġifieri b'imħabba kbira lejn Alla. Dan nistgħu nagħmluh permezz ta' stil ta' ħajja ta' virtù li tinkludi l-użu frekwenti tas-sagramenti, ħajja ta' talb personali u komunitarju, devozzjoni lejn il-Madonna u lejn l-Ewkaristija, servizz lejn l-oħrajn b'mod speċjali dawk li huma l-aktar fil-bżonn u li x-xandir tal-bxarat tajba tal-Vanġelu permezz tal-kliem u b'ħajja eżemplari kif ukoll b'mezzi oħra bħal-midja soċjali. Dan l-istil ta' ħajja tirrikjedi sapport, kuraġġ, talb, sim ta' esperjenzi u materjal validu ieħor. Forsi għal min ma jafx, jeżistu diversi gruppi fuq Facebook li nħolqu propju għal dawn il-għanijiet. Infatti, il-grupp li ġib l-isem l-imħabba fil-qalba tal-Knisja Kattolika, il-frażi meħuda mill-kitbiet ta' Santa Tereżina stess, minn fejn l-ispirazzjoni tiegħu dan il-grupp, lan tiegħu hu li l-membri ikunu ta' inkoraġġiment għal xulxin biex flimkien jgħixu s-sejħa li jħobbu lil kulħadd b'imħabba konkreta u fil-prattika fuq il-passi ta' Sidna Ġesu. Talba, o Alla, int ħejjejt is-saltna tiegħek għal min umli u sajr fost il-bnedmin. Għamel li b'qalbna qawwija nimxu dejjem fit-triq ċkejkna li urietna Santa Tereżina tal-Bambin Ġesu biex bit-talb tagħha niġu narawk fil-glorja tiegħek bla tmiem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.